L-Erbgħa filgħaxija quddiem il-kumitat tal-kontijiet pubbliċi kellu jixhed Frank Sammut, protagonisti ewlieni fl-istorja tal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Iżda qabel ma ngħatatx ix-xhieda l-avukat ta' Sammut qajjem il-punt li r-ruling tal-ispeaker li ngħata nhar it-3 ta' Frar li jgħid li kull xhud jista' jagħżel li ma jwieġibx f'każ li jħoss li jekk iwieġeb ikun inkriminat tikser id-dritt tas-silenzju ta' Sammut li bħalissa huwa akkużat f'proċeduri kriminali fil-qorti b'konnessjoni mal-każ tax-xiri taż-żejt. Ir-ruling jippermetti li f'każ li l-kumitat u x-xhud ma jaqblux fuq li mistoqsija tista' tinkriminah jew le, ikun l-ispeaker li jiddeċiedi għandix tintwieġeb il-mistoqsija. Prassi li skont l-avukat ta' Sammut mhijiex aċċettabbli, speċjalment meta l-kumpilazzjoni għadha għaddejja. L-avukat talab li l-kumitat li qabel tibda x-xhieda ta' Sammut jikkontesta r-ruling tal-ispeaker fil-qorti għaliex għalkemm ir-ruling jorbot lil membri tal-PAC lilu ma jorbtux. Id-deputat Owen Bonici saħaq li dritt tas-silenzju huwa dritt fundamentali u li qatt ma kien hemm opportunità li l-qrati ta' Malta jidħlu f'kwistjoni bħal din. Għaldaqstant il-kumitat waqqaf fis-sessjoni u x-xhieda ta' Frank Sammut ser tiġi aġġornata 19 ta' Frar. Frank Sammut kien il-kap eżekuttiv tal-MOBC kumpanija sussidjarja tal-Ene Malta u kien ukoll il-konsulent tal-ex chairman tal-Ene Malta Tankred Tabone. Frank Sammut qiegħed jiġi akkużat li rċieva l-commissions minn Trafigura u minnhom kien iħallas lil Tankred Tabone bi flus cash jew permezz ta' tranzizzjonijiet bankarji.